Insalmu l-kom, l-ura għal-program ta'na The Celebrity Night daw kolla l-iltaqaw li naqdu ma'na issa nidukom l-ispeċini matkom kem tliftu intervista interessanti ma' erba artisti mill-li għedin jikompetu fil-Malta Eurovision, pero ma' importa xa tfad l-naħafna kif għattilkom fil-program tal-lum għankun għedin intervistaw xejn inqas minn 14 il-kantant. Peress li bdejna l-ġimgħa li għaddiet u qed inkomplu illum. Ħanibdew immedjatament ma' round table li għandna bħalissa għandna ma'na lil-Maxine. Insalmulek Maxine u grazzi li aċċettajt l-istadina ta'na. Stefan, it-tieni darba madwar din il-mejda, ara naqra xili dak iċ-xogħol kien jafli ġejjaw. Kien jafli ġejjaw imlu. Saturday night. Eżvera, imma llum illum ma kontx predictable daqshekk jiena x'biddilt mill-ċef ma ġiet mort għal l-gravata. Għandna magħna lil Dario Mifsud Bonici, insellim lek. Ejwa, kinkom kollha kemm intom. U Jasmine, insellim lek u grazzi li għal darba oħra inti wkoll il-qajt l-istadina tagħna. L-oħrajn biex tkun magħna ħalli nitkellmu ftit dwar din l-esperjenza. Grazzi tal-istadin. Fjawna, jidher li għandna erba' artisti żgħażagħ, u ġvera. Kollha l-jum kważi kollha l-ewwel darba l-Eurovision. Dario, l-ewwel darba solista. Ġifieri sekk ġdid ukoll ġiet ukoll. Nistgħu ngħidu ġdid ukoll. Tix tintroduċi xejnilkom infuskom kemm għandkom żmien milli marħal ġejjin meta tiċċelebraw eluq snikom. X'għaġ hekk profil qasir dwarkom, dejna Max. Jiena Maxine Paċ, għandi 16-il sena, fil-fatt isar waħda. Stejda. Jiena żmien ta' jien dejjem li żgħar f'kważi f'kollox dejjem jgħidu li żgħar ma nafx. U sar waħda problem ukoll allura. Għana t-deri li tafxi t-eħt, musa t-ħaljom jomlu bit li. Ġem l-ħamrun, u t-wilet fi 27 settembr. Tajjeb, inti mela stella Libra? Ivi. Libra, proset, tajjeb, mela nċeta sew. Stefan. Mela, għandi 19 sena, student, il-inkant issa mill-leta ta' 8 snin, u naqa taħt l-istilla Aries. Stafil. April, naħsa. Marzu, lejla. Marzu, mela. Tajli, Dario. Jina Dario. Dario, hello. Għandi 28 sena, mil-ħamrun. Mizzawet. Mizzawet, frisku. Mżomma frisku, s-sada, għana għantanti. Flema xart, velet? Fawissu, Virgo. Tajja, l-Virgo. 25 Fawissu. U l-mużika għalik? Kollox, ħajti. Ħajti. U kif qed tħossok il-fatt li solista mhux ma' grupp din sena? Ifhem grupp jinqasam l-istress. Solista iktar stress fuqi. Ma nippruvu nisol fuq ħaddieħor. Waħdek insomma, qatt ma narawk fuq il-fatt. Le, kif taf inti. Stennew. Jasmine. Għandi 16-il sena, student wkoll. Hello, s-sneni, d-darba ħajkun differenti. Ejju, għal-verdej tijaj fil-Eurovision stess. Mama, mia. 22nd January. Il-ġimma jossi. Il-ġimma. Ejju, għana razbatalli. Aħna nawguraw l-ek minissa li li gubar di għal tal-verdej kun. Meta jgħajtu l-ek ismek li għaddej tas. Grazie, għafu. Mandiġ dubju, ma jgħam li dak kollu li għat nisma bħalissa mill-feedback dwar kanzjat ta' ta'kom. Mela, fi għana fidejk. Għatnejdu, għatnejdu kważi kolla l-ewel darba. Xit fisser għalikom din il-ħolma l-Eurovision. Il-ħolma tal-Eurovision, Jasmine. Ħaġa sabiħa ħafna għax inti jekk ovvjament għaddias għall-finali u mbagħad jekk terbaħ ħadd tirrappreżenta lil Malta b'mod sieħ u f'kelma oħra wkoll fi sens inti tista' torganizza l-palk tiegħek, tista' tara x'tixtieq li kollok anke bħal visuals u hekk u anke kif tilbes l-apparenza tiegħek isek għandek kontroll ta' performance tiegħek li xi ħaġa verament sabiħa. Xan nieħdu lil-Maxine għaliex naf l-immaġina ħafna nti napprezzaw li ġejt illum minn kejja li naf li għandek impenn importanti ħafna. Tgħid tweġibna din. Din minn dejjem kienet ħolma tiegħi, jiġifieri ma tkun żgħira kelli xi tliet snin kont nara dawn il-kantanti jekk jitilgħu barra u dejjem kont noqgħod nimithom qudiem il-mera ta' fint. U minn dejjem kont nixtieq meta ikolli 16-il sena nitfa' xi diska u forsi tgħaddi. Il-ħolma. X'ha tgħidilna fuq il-kanzunetta tiegħek? Għandi kanzunetta fil-stil Motown Pop. Ħajkolli performance sempliċi, daqshekk nista' ngħidilkom biss ma' s'issa fuq il-performance. Id-dehra, kemm hija importanza? Importanti ħafna. Jiena nħobb
Dejjem inħobb. Fil-fatt hawnhekk qed narawk meta ntażilt. Eżatt. Tkun l-ewwel waħda. Aħe għall-inqas l-istress ma tantx kien ħarija ħasra Stefan kontra Xurġin, eżatt. Dera vera sabiħa. Ħafna. Artistika ħafna fil-fatt min qed jieħod l-oħsib l-image f'proza tal-. Għandi tim verti support jagħna wkoll. Allora, mhux għadu waħdi. U din hija d-dera nar iktar relax, right? Eżatt. Da fil-verità ma kontx li ħajħdu li ritratti, imma that's my everyday look. Eżatt, mhux l-ewwel waħda li qed tgħidilek, però l-istess tidher li qiegħda ppreżentajtu hekk tajjeb ukoll volja ma kontx taf li ħajti ritratti. Xorta qiegħda tidher sew. Young Love, miktuba minn? Mhux hu qed inżarb. Tajjeb, aħna minn qalbna nawgurawlek. Għal din l-esperjenza, jalla ma tkunx l-ewwel u żgur ma tkun l-aħħar għax jiena ili nsegwi daqsxejn minn festivals noħra ieżar. U jalla jirnexxielek biex din il-ħolma tiegħek titwettaq ukoll ħalli nxejru l-bandiera għal Mexin ukoll. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna lil Mexin, kif għadilkom Mexin ħadd kollha tħallina u ftit ieħor tingħaqad magħna artista oħra li naf li tħobbuha ħafna flok Mexin hija nkomplu għaddejjin b'Dario. Il-look ta' Dario. Il-look, kemm inti importanza Dario? Ħafna, hija noħosni jiena komdu, mhux xiex tiequ jarawni li bes in-nies. Inkun komdu, I have a quite relaxed look. Fatt relaxed. Ħafna, ħafna, ħafna. Però kont relaxed hekk għaliex ma kontx qed tistenna li tgħaddi jew jew. Isek meta taddi ma' grupp u mbagħad fl-aħħar you have to make it on your own, hija naqra diffiċli tgħid speraw xi darba nkun waħdi. Għad il-look tal-postcard. Yes, yes. I love you. Xejdinna fjewna fuq il-look ta' Dario. Toġobni din-look jiena ħafna. Dak il-flok jisbet un dak il-naqra aħmar hekk jireġ minn fuq il-qmis. U mal-I love you ħamra, naħseb illi ma nafx kien iċ-ċapposta jew le. Però untertat taqbel ma dik il-qalb bajda u ħamra tal-Eurovision ukoll, allura ġiet qisha bħala postcard ġiet vera qisha qiegħda qabbina. Għata mqabla color-wise vera edha tajba. The song, I love you, minn kitibilek, sejdinna fuq. Mela, kitbuħa ħani kbiru f'Sanda Nordstrom. L-axwa. Minn Sweden. Le, l-axwa ta' Stefan. T.I. Le, mxaxwa. Kien qed ilha żmien is-summer hit this song. Għaldili kont tgħidli qed naħdem fuq diska Eurovision. Issa għandi ieħor tanda ħar oħra naħseb hija stil differenti. Xin tismagħha tgħid diema tirrikjedix show. Imma nista' ngħidilkom li ħajkun hemm xi ħaġa. Għandek ħokk fil-kors sabiħ ħafna fil-fatt. Qed insib lili nnifsi ħafna ġabin speċjal kantu daw il-kanzunetti. Jasmin, live, qed nisma' ħafna kummenti sbieħ fuq tiegħek ukoll, kanzunetta, live, u qed mur tajjeb ukoll anke mal-barranin. Xi tfisser għalik il-kanzunetta? Kanzunetta tfisser ħafna tispjega mara kellha tmur rasa. U tispjega pass pass x'ħasset hi eżatt, tispjega meta hi kienet ħassetha ħadd tmut imma mbagħad il-korus huwa xi ħaġa vera pożittiva għax tispjega kif ħassetha meta rnexxielha tirbaħ dil-ġlieda. Alive. Eżatt. U d-dera? Id-dera nħossibha ħafna jiena xi ġodi vera toġobni. Jiena naraw daqsxejn ritratti li ppreżentajt issa ruħek biha. Kif għadilkom il-ġimgħa li għaddiet għażilna żewġ looks għall-kantanti, il-look uffiċjali tal-postcard u l-look tal li ntażlu dakinhar tal-programm Sharabank. Nibgħu għaddejjin ekku diki. Tħobb ħafna l-linji vertikali. U s-soltu fjewna tgħidilna min ikun hekk ikun ħafna bold is-soltu. Skont kif tużom ifimni l-libsa li għażlet hija bold. Infatt, l-libsa li għedha hija fir-ritrat hija ħafna bold bħala stil. Tgħidilna fjewna fuq. Ifimni għandha figura pulita. Hija libsa li tixraq. U t-tip ta' figura li għandha hija. Naraw il-postcard, issa l-uffiċjali u fl-istess ħin tgħidilna wkoll xi ħaġa dwar il-kanzunetta minn kitba. Il-kanzunetta kitbet minn Paula Bela, Michael James Don, Mary Patterson u Philip Lindfors. Il-mamma mija x'tieni għandek.
Inti u kol, ma konċi taf li ħajja. Le, għas-sidea, jina marta, għas make-up jien marra ġaj. Et ħamur, jien kon sejra bla make-up, xie, et mux meeting, ma laqta ma laj. Għas nara foto, set timdal. Iza dak il-make-up kien ta' ġurata ta' qabel, ma għatrije. U kontan u neħe fil-ħodu, et timdal ma neħesu. Onesta. Le, onesta. Għadet, korrason, kif għattilkom, Maxine, kella titla, pero għanna kju ta' kantanti l-esti biex jitħlu maħna. Fil-fatt, għazilna l-indahru l-Korazon, bħalissa għal maħna, grazzi ħafna Korazon li għajt l-istadina minn kajja l-naf l-impenja ta' sew bħalissa. Grazzi li l-kom tal-indahru l-istadina, dajem l-ħugu għastina. Mandi, ekku, jena, aħna l-pjaċir ta' għana li tkun edha maħna unek u kol. Korazon, biex t-introduċi li l-ek n-nifsek bħal mamlu l-artisti l-ohra fil-qasir, kem għandek zmin jek ċejt, jom kalla l-qas fil-maċar, jgħat velet, ħalli ta' finti, u n-sir nafuk naqra ħjar. Jina t-velet fil-qel ta' s-sajf, u l-mamati għaj ta' jtazat kif t-velet ta' u kaxa murta li ta' xie festa. Isa, bobom, fl-ulju. Għaj ta' fil-ġejt, fl-ulju, ovvijament fil-qalba tal-festi ta' jtmuġax t-velet jir. Immaġi ta' zat, ġifiri. Kellek konċert li waqt il-konċert. Bedatila n-nar, b'dajdu l-għarda k-pjana tu kol. Vera, bedatila il-murtani minn wara, u n-nis ħasbu li kienet parti minn leħ. Pjana jina ħafna affarijiet, imma ma wasal nix tal-mortali. Il-bambin ta' kikta. Eżat, eżat, eżat. Għandi 28 sena, dinja l-ħames darba tiegħi li qed nħossem fil-Malta Eurovision Song Contest. Apparti jekk fil-ħajja propja tiegħi nippreżenta programm wara nofsinhar u naħdem fil-mija. Persuna tal-midja, persuna tal-midja li l-midja żgur għenetek fil-konfidenza, jiena rajtek imbdilt ħafna mill-ewwel kanzunetta l-irġiel li kont rajtek tikkompeti biha fil-konkurs independenza. U ġejt l-aħħar. U ġejt mosta dik ma kontx ħanejda. Apparti ħafna kanzunetti li pruvajt għal-festival u qatt mgħattew. Għallum. Il-medja tħoss li vera għenitek? Ija, xandire għeni ħafna modi għalix naħseb illi mek skoprejt ħafna mit-talenti tiegħi wkoll. Ma kienx faċli, jiena nħoss meta nara tfajlit żgħar bħal Jasmin u Maxine li għamluha ta' 16 sena, nista' ngħid li triq tiegħi ma kienx daqshekk faċli. Għaliex ta' 16 kont tfajt kanzunetta u għamilt hekk għas-sitt snin li ġew wara u qatt maddew. Jiġifieri issa l-grazzja tal-lejl ħames snin nidħol. Inħoss li dejjem b'xi mod imxejt il-qudiem b'għajnuna li sibt f'dan il-qasam għax ma tistax timxi waħdek, sibt ħafna nies li jemmnu fija fosta mankienti, dejjem kont wieħed minni dejjem emmint fija. Però nħoss ngħaddi il-messaġġ li billi qed illum qed jarawni hawn bħala parteċipanta ma jfissirx illi. It-triq dejjem tkun. Jien għandi mistoqsija li ktar taf inti li ġejja, mistoqsija minn ftit ieħor. Għadha ma tax li mejta ma taf taf xi. Stefan, naqra. Għax minn dubdejt tagħmel inti kulħadd qed jagħmel ili. Hekk, hekk, ħallej ħana mejlek iktar tard imma dik nagħlqu bih. Iktar, fjawn. Stefan, li ter tqulu qalbu? Għaj tuħlu l-ħar wieħed. Ma, kemm il-close-up taw fuq. U kombinazzjoni, beda jibat li message dejo da kena, jibat li message dejo. Nisa tuħax t-svela, xinu muxin kun ħad bat messaġġi. Imma, apparentamente, tan beda jarani eċitat li għalli għamil naqra kura. Kien jider, kun naħseb ġab li l-lakku kura. Jider ħafna eċitat. Oh, ħafna. Għax ma bat ċilkun ħad. Smela kxift t-sigriti. Le, femini, I mean, esperienza tal-ġen, ġifiri, vera grateful li jgħatawnek fost il-finalisti. U nemmen li ħad kompli tiftaħ li iktar bibin fil-karriera mużikali tiegħi biex inkompli naqsam iktar mużika man-nies on a wider audience. U kemm tagħti każ id-dera tiegħek inti? Ma nagħti każ kemm jista' jkun. Zero x'għajja. Iktar b'dak il-ġlek vera sabiħ li kemm. Naf li għandi sabiħ. Importanti. Nara l-lok, il-lok ta' Stefan fil-sista li preżenta ruħu bihom għal din il-kanzunetta li għandu fil-Malta Eurovision. Naf, permetuli u nirringrazzjaw hawnhekk lid-direttur tagħna għaliex ġenninni żgur hemm. Fil-fatti għaluk partikolari ħafna. Naħseb hija waħda mill-iktar looks li ġibdit li għajnejja lili. Anka iktar minn ħafna looks ta' tfajliet għax vera dak il-ġlek vera partikolari u jixraqlu anka mal-età tiegħu u mal-image li jagħti tiegħu nnifsu. Jien naħseb vera. Inti rrealizzajt xi ħaġa wkoll dak il-ġlek. Ħaġa dwar ħanipponta naqra lejn Korazon jekk
Tinnotaw dak u għagġlek kollu bi-klim bil-Malti u għad-dizinjat mil-bravissima Ritjen Zammit u nir-ingrazzjaħħa minn hawnhekk li provdiet li dak il-blazer, ġvera. Maħdum apposta li? Ma kienx maħdum apposta li, kien maħdum għal-collection tal-Malta Fashion Week u kont vera onorat li kell l-opportunità li nilbisu dak il-program. Ok, l-look tal-postcard imbagħad li hija look oħra, partikolari għal-Stefan. Il-look li bijat t-prezentarru hekk, ok, m'għandniex hawnhekk ma jimportax. Korazzon, kemm tagħti importanza għad-dehra tagħha? Ħafna, għalkemm jiena minn għandi difett żgħir li m'għandix bnied ma' vanituża. Allura eħe bis-sens li noħroġ bla make-up, noħroġ mingħajr ma' mur għandi l-hairdresser, anke l-programm tiegħi minkejja li l-hairdresser tiegħi Jonathan inkollu miegħi jgħid li ejja u li qta' li xogħri eċetera. Imma l-blow dry nagħmilha jien għall-programm. Ġifieri jien bnied ma li naf inkun prattika wkoll speċi ta'. Però f'din ix-xena d-dera importanti immens. U ħafna kommentaw li għax il-bist ix-xort. Assar inti donnok dal-aħħar. Imma jien din il-look vera ġbitni, għada hawnhekk nista' ngħidlek. Eħe, le li jiena din il-look vera ġbitni. Għax it-CO tiegħi baħt il-messaġġ qal li mela ma servikx id-drab. Fil-fatt, jiena l-korazon imdorija nara nibsa klassika ħafna. U marret naqra barra mill-comfort zone tagħha b'dik il-look, però hija look li jiena fl-opinjoni tiegħi xerqiet il-ħafna. Ma nafx jekk għandix iktar ritratti wkoll ta' korazon. Son, ecco, dan il-look li forsi nafu għakta. Għawnek iktar il-look li nafu għavih u l-istess. Il-meeting di. Il-meeting. Neħħejtu il-kulur fit-tarf ta' xarek li rajnik fil-kunċert. Neħħejtu. Ussa. Għaliex dak kien jisu dera sajfija, ecco. Imma xorta nibqa' nesperimentata b'xari. Nixtieq nqassar luftit aktar eżempju. Għal-festival qassar lu? Nipprova. Vera? Statwal ħe. Għal-festival? Ara, mamma mija, għat irriskja hekk għal-festival? Ara, kemmu ħelu. Mela fuq il-kemmu ħelu. Jalla, jalla, riski kollha x'taqta' xarek fil-ħajja. Ux, riskjajt lu fil-fatt, jem isqaluni. Waslet il-mistoqsija li nibiex nagħmellek minn Novembru tas-sena li għaddiet. Għafu li ma weġibtnix fuq il-Facebook ma Irridu l-korazzon fil-Malta Eurovision b'kanzunetta bil-Malti. X'inhi t-tweġiba ta' korazzon għal din mistoqsija? Għal din għajta? Mela, ħanajdlek. Għalilla, ħanibdew. Għax di vera nemmen fija jiena, minkejja li nemmen, ovvjament, waqas biss għandi għalfejn ngħidha għax dak li nagħmel jixedda kollu li l-lingwa Maltija sabiħa fil-kanzun. U li għandna lingwa biex niftaħru. Nemmen ukoll. Illi bħalma fil-Eurovision ma tistax tmur per eżempju, b'kanzunetta b'armonija klassika, eżempju, b'dak kollu li tirrikjedi l-komplessità ta' armonija klassika, għaliex trid tkun kanzunetta kummerċjali li fi 3 minuti ħad tagħmel impatt istant hekk dak il-ħin l-istanti. Ma tistax tmur l-Eurovision b'kanzunetta li l-lingwa awtomatikament ħad irristrinġik għal 300,000 ruħ biss. Speċi ta' kemm il-melodija trid tkun catchy u tinftiehem mill-ewwel. Ma tistax tikteb melodiji komplikati. U kemm il-lirika titkun tinftiha mill-ewwel. Kieku għal Malta biex nikkompeti fil-competition ta' Malta tkun stant sabiħa ħafna. Illi bħal meta kien hemm is-sorijiet is-sena l-oħra kienet ċaġi differenti u marru tajjeb ħafna. Jiġifieri mod egoistiku ngħid illi kieku jaqbilli nisfrutta din il-ħaġa. Imma ma nemmix li x-xogħol tiegħi fil-lingwa Maltija u qiegħed hemm biex nisfrutta xi ħaġa speċi ta' il-kaxxa tal-Eurovision hija l-Eurovision b'dak li nemmen li jkun l-aħjar prodott għal barra. Għaliex se taħsebha hekk? Ovvjament. Issa jkun żmien li taħseb mod. Jiddependi kemm inti tkun persważi. Per eżempju kanzunetta klassika, għax jien għandi ħafna ma m'għandix iċ-ċans, kanzunetta klassika ngħidlek ta' konċita minkejja d-dera tagħha kienet kanzunetta klassika. Pura, għax anka inħadmet dik ma' orkestra klassika tal-Awstrija. Għal-lingwa jena ngħidlek li kieku tkun stent tajba, però dejjem mbagħad ikun hemm l-għażla li l-kanzetta ma tħallix kif inhi u tibdilha. Stefan, Mr. Ritson Contest maħna għal-ħolma tal-Eurovision. Għal-ħolma tal-Eurovision. ċit fisser il-ħolma tal-Eurovision. Għafna, u din, għajmin, jinn ħanistqar, sena uħra kelli sena tajba ħafna. L-ura din kienet the cherry on top of the cake, tifimni. Lex, kifat li kiena
naf li jisni dan jisni għandi xie single jien bħalissa, qed inqisha bħala single li ħan isfruttaha ma' audjenza ikbar. Jien lest li nwassal il-messaġġ ma' audjenza ikbar u pjattaforma bħal Eurovision ma tistax tgħidil għalih, tifhimni? Miktuba minn? Miktuba minn il-Vawlinda Persin, il-kanzunetta Light Up My Life. Bażikament titratta fuq dak it-teenage crush, qed tesprimi dak li tħossar xi ħadd, hija poeżija sieħa lejn dik il-persuna li inti tixtieq tkun magħha. U minni? Min innamel appell l-ħadd, messaġġ in ġenerali. Ma dedikajta l-ħadd personali. Ma dedikajta l-ħadd personali. Għamilta in ġenerali. Il-kanzunetta tagħha. Miktuba minn? Falling Glass, miktuba minn Sara Ljunggren, Jonas Gladnikov u Georgios Kalpakidis. U beħsibek tkisser il-ħġieġ. Billejn uqgħod ngħidhom isimhom ħalli. Ġorġu lek tajjeb. U Gladnikov. It-tema ta' kanzunetta. Il-kanzunetta titkellem fuq dak il-moment metaforiku ovvjament, meta inti għandek xi ħaġa delikata, fraġli bħal relazzjoni eżempju, tkun se taqa' u ssir biċċiet bħal ma jagħmel il-ħġieġ. U f'dak il-moment eżatt fejn inti tista' jew taqbada u salva jew tħallija taqa'. Allora titkellem fuq dak il-moment delikat u se nisfrutta dik l-idea ta' ħġieġ u l-idea ta' xi ħaġa taqa' anke fil-viżwal biex kollox ikun jikkumplementa din il-metafora. M'għandix dubju. Minn hawnhekk nawgurawlek minn qalbi, korazon. Jalla tkun sena oħra tajba ħafna għalik, jalla terġa' tipperforma l-kanzunetta s-sibt ukoll, jiena minn ħafna f'din il-kanzunetta. Vera nixtieq għax ilha 3 snin issa ma ngħaddiha l-ħin. Imma jalla din is-sena tkun is-sena tajba u proset għal li kon daring biżejt li aċċettajt kanzunetta li ma tibdix u tispiċċax b'mod klassiku ma li lejl aħħar ħataqleb ftit il-kanzunetta. Propja. Dik kienet beled meta batwili. U jiena qilhom ma rridx nagħmel beled, ġifieri prova mhux aċċettajt is nivvintajt naqra. Mela proset iktar. Ma ħalta li għajjien. Ejja ħalli nxejru l-bandiera l-korazzon ukoll fil-Eurovision. Stefan, minn ħatijak, il-komment konklusiv tiegħi minn ħatijak huwa li jien dejjem narak tikber fil-karra tiegħek. Kif attinti sena li ħdimt fuq singles, fuq performances live, issa wasalt biex tkun hemmhekk fuq dak il-palk, x'qed tistenna minn din l-esperjenza. Minn ħatijak l-in-mirżultati jien iktar qed inqisu bħala showcase dan il-festival. Bħalissa my main goal huma my main goal is li nagħti performance tajba kemm jista' jkun, qed nikkonċentra ħafna fuq il-vuċi li nista' niżvela mhux ħankun waħdi żgur fuq il-vuċi. M'għandix dubju. Però ħan nipprova nżomma sempliċi wkoll kemm jista' jkun għax nemmen ħafna fis-sempliċità, jiġifieri ħa tkun xi ħaġa differenti mill-performances l-oħrajn li mdorin. Nawgurawlek ukoll, ejja nsejru bandiera għalik ukoll, Stefan. Dario, minn ħati jak x'għed tistenna minn din l-esperjenza. U l-appell tiegħek għall-telespettaturi. Għal Stefan hija platform huwa showcase, jiġifieri nipprova nagħmel li nista' biex nuri x'kapaċi nagħmlu u x'huma kapaċi jagħmlu l-kanta dell-oħra. Jien ukoll hija performance sempliċi, ħajkun hemm storja għaddejja fuq l-istage. Nista' ngħid li qed nagħti boost lill-backing vocals. Għandi rwol partikolari għalihom. Il-backing vocals huma parti minna. It's not just a singer and the backing vocals. They are singer, backing vocals, dancer. Everyone together. Proset ħafna. Nawguraw lek li lek ukoll, jħan xejru l-bandira għalik ukoll u esperjenza ta' artisti ħor mis-Summer Hit Song Contest issa direttament għal-finali tal-Moda Eurovision. Dak huwa sabiħ li naħdmu flimkien ukoll bħala teams. Grazzi ħafna għal darba oħra u awguri ukoll għal din l-esperjenza. Jasmine, minn ħadd jak x'qed tistenna mill-esperjenza live? L-istess ħaġa nixtieq verament li fil-Eurovision iġi rappreżentata bħala jiena nnifsi, ovvjament jiena dik dejjem l-iktar ħaġa importanti għalija, id-diska hija l-istil tiegħi li dejjem inħobb inkanta, l-istorja nirrelata magħha ftit jew wis u I mean qed nagħmel mill-aħjar li nista' biex inkun nista' noħroġ il-messaġġ kemm jista' jkun għax huwa messaġġ delikat ħafna. U apparti minn hekk ovvjament bħalma qalu l-kantanti l-oħra huwa platform tajjeb ħafna. U nixtieq li tkun ovvjament waħda mill-isbaħ esperjenzi tiegħi u ħajkun l-isbaħ birthday. Ogħol, aħna nawgurawlek. Nawgurawlek ikun birthday sabiħ. Proset ukoll l-assem tiegħek li kont fil-kanzunetta uffiċjali ta' Chogim. Minn hemmhekk sirna nafuk ħafna nies li forsi ma kontix nifrekwentawk qabel u kont qed nistennew li fil-fatt eventwalment mejja meta titħol li fil-Malti Eurovision ġiet l-ewwel opportunità u dħalt ukoll. U jalla tkun esperjenza sabiħa ħalli tara l-support għall-Maltin kollha warajk. Grazzi ħafna li qed issegwu dan il-programm, programm li qed nagħmlu għall-qalbi ħafna flimkien ma' Fiona, flimkien ma' Tim Tana hawnhekk ta' F-Living, għandna l-artisti kollha li qed jikkompetu fil-Malta Eurovision dan u aktar wara din il-pawża qasira tar-riklami.